Sa tmiem April il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra deficit ta' 261 miljun euro. Dan kien konfermat mill-Gvern stess permezz ta' stqarrija mill-NSO li ta' tħarsa lejn l-andament tal-ekonomija minn Jannar sa' April. Skont l-NSO meta mqabbel mas-sena li għaddiet, id-dħul rikorrenti niżel bi 32 miljun euro filwaqt li n-nefqa sħiħa żdiedet b'252 miljun. Iż-żieda fin-nefqa flimkien ma' dħul aktar baxx waslu għal bidla fin-negattiv ta' 284 miljun fil-finanzi tal-Gvern. L-akbar tnaqqis fid-dħul ġie mill-income tax filwaqt li l-programmi u inizjattivi rrapportaw l-akbar żieda fost il-kategoriji tan-nefqa. L-NSO wera li f'dawn l-ewwel 4 xhur tas-sena kien hemm infiq anqas għal kostruzzjoni u t-titjib ta' toroq u anke għax-xiri ta' vetturi elettriċi. Intant sa tmiem April id-dejn kollu tal-Gvern ċentrali kien jott 10,835 miljun euro li jfisser 908 miljuni aktar mill-istess xahar fl-2024. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ insisti li dan id-dejn kollu huwa mażra ma' wliedna u li turiedna, dan minn barra li livell għoli ta' dejn igerrex l-investiment.